Din is-sena l-ħaddiema tal-kumpanija Red Touch Phone iddeċidew li jagħmlu ġabra bejniethom biex jgħinu l-itfal tal-Istitut ta' San Giuseppe f'Ħażabbar. Il-ħaddiema ta' din il-kumpanija ġabru somma flus bejniethom u xtraw il-ħwejjeġ għal kull tifel u tifla residenti f'dan l-istitut. Żmien bħal dawn nuru l-kuxjenza soċjali u llum nieħu gost ngħid li ġejna fl-istitut fil-qalba ta' Ħażabbar fejn tajna rigal ċkejken imma b'sinifikat li nixtiequ nżommu kuntatt ma' dawk illi b'xi mod jew ieħor jaqgħu lura fis-soċjetà. U llum kien imiss lil ftit tfal mill-istitut f'Ħażabbar flimkien ma' sisters li b'tant għoża jieħdu ħsiebhom matul it-12-il xahar tas-sena. L-istitut ilu miftuħ mill-1937 u bħal-issem 8 sorijiet li kontinwament jaħdmu ma' tfal. U ma jkollhom ukoll għajnuna mingħand membri tal-Aġenzija Appoġġ. Is-sorijiet saħqu ma' news li l-ħajja hija diffiċli ħafna mill-lat ekonomiku għaliex l-uniku tip ta' dħul tagħhom huwa fil-fatt il-providenza. Nirringrazzjawkom ħafna tal-li ġibtuna dawn l-ħwejjeġ dawn il-present. Aħna napprezzaw ħafna it-tfal ta' finti dejjem irridu għalihom u l-ħajja għalihom mhux dejjem nistgħu nifaċċjawhom l-affarijiet u ta' dana nitolbu għalikom aħna t-tfal dejjem ninġelhom fil-għaxija, nitolbu għal min jaħseb fina ta' kull fil-għaxija.